raddu ħajr lill-Alla. Marija il-Knisja. Dan it-titlu mhux minn dejjem kien jingħata lill-Madonna. Imma dak li nsejħulu sensus fidelium, is-sens tal-fidili, is-sens ta' x'jemnu n-nies u kif iġibu ruhom in-nies, il-fidili. Sensus fidelium tfisser is-sens tal-fidili, is-sens ta' dawk li huma fidili li għandhom il-fidi li jemnu f'Alla, li jemnu f'Ġesu Kristu u dak kollu li huwa għamel. X'kien dan is-sensus fidelium li huwa parti mid-domma, parti mill-twemmin tal-Knisja Kattolika. Is-sensus fidelium huwa li matul is-snin il-maġġoranza kbira tal-Kattoliċi tal-insara ta' dawk li jsejħu u li huma li jemnu fi Kristu kienu jemnu li għax il-Madonna kienet li bent Alla, allura u li bent Alla waqqaf knisja li aħna u jiena, inti u n-nies ta' madwarek. Din il-knisja għandha ukoll minħabba id-divinità ta' Bina Ġesu. Kif ġiet dan it-titlu? Ħanaqrakom eżatt x'ġara eżatt. Ħanaqrom. It-titlu tal-Imqazza Marija Alla, il-Knisja kellu l-bidu tagħha meta twildet minn Kristu. Il-bidu kien it-twelid ta' Kristu hemm saret il-Knisja. Għaliex? Għax Kristu kien ir-ras tal-Knisja u hija saret il-mifdijin kollha qabel ma bina miet fuq is-salib. Papa Pawlu VI ikkonferma dan it-titlu solenniment fid-diskors li kien għamel lill-Isfijiet fil-Konċilju Vatikan it-tieni fil-21 ta' Novembru 1964, 1964. U ordna li għandha tingħata dan il-ġieħ billi tissejjaħ b'dan l-isem ħelu li anki llum jintuża mill-poplu Nisrani kollu. Ġi fl-1964 is-sensus fidelium dak li kienu jemnu il-maġġoranza tal-insara kienu li jemnu il-Madonna hija il-Knisja. U l-Papa Pawlu VI fil-bidu tal-konċilju meta jiltaqgħu l-isfijiet kollha tad-dinja, jiltaqgħu mal-Papa Ruma u jagħmlu żmien joħorġu diversi dommi, diversi talim li jkun komuni fis-sensus fidelium u jiddikjarawh bħala obbligu ta' kull Nisrani. Wieħed minn dal-obbligu huwa li jiena nemmen li l-Knisja għandha bħalma Kristu għandu li huwa il-Knisja. Għalhekk ngħidu wkoll hija Alla għax il-Madonna Kristu kien Alla, it-tieni persuna tas-Santissima Trinità. Allura bħala titolu, bħala definizzjoni ta' min il-Madonna hija Alla għax weldet lil Ġesu, it-tieni persuna tas-Santissima Trinità, hija wkoll il-Knisja għax Ġesu fuq is-salib għamel dak il-ġest li l-aħħar kelma waqt li kien qed imut ħares lejn id-disċiplu maħbub tiegħu għax anki Ġesu kien iħobb in-nies b'mod partikolari, kien iħobb li kulħadd. Imma lil Ġwanni kellu ġibda speċjali lejh. U meta kien fuq is-salib wasal biex jgħid kollox mitmum, ħares l-isfel u ra dawk in-nisa li kienu taħtu u l-apostlu Ġwanni. U Ġesu ħares lejh u qallu l-ewwel ħares lejn ommu u qalla mara dan hu ibnek.
mara dan u ibnek. U lil Ġwanni qallu din hija ommok. U l-Vanġelu jgħid, eżatt ħanajdilkom x'jgħid, u minn dak il-ħin Ġwanni ħada għandu. Ovvjament il-Madonna kienet armla għal diversi snin, pratikament rabbit il-Ġesu waħda, għalkemm naħseb li Giuseppi kien hemm per qatt ma jissemma fil-Vanġelu. U dan Ġwanni b'mandat minn Ġesu ħa lill-Omm Ġesu, Omm Alla, ħadha miegħu biex jindukra. X'qal iżjed il-Papa? Għalhekk il-Madonna Omm Alla ġiet ukoll redenta minn bina Ġesu, għaw ċerti stampi żbaljati fejn hemm it-Trinità, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu, u hemm mara magħhom. Fl-antik qabel il-Konċilju kien hemm dik li jsejħu il-teoloġija Marjana, u di teoloġija Marjana m'għadix tiġi malma, u m'għadix tiġi malma għax kien hemm min qed jiżbalja illi l-Madonna mela qisha Alla, mentri mhix hekk. U għalhekk il-teoloġija Marjana saret parti mit-talim tad-domma tal-Knisja, u meta nispjegaw il-Knisja min hi u n-natura tagħha tal-Knisja min hi, nagħmlu il-riflessjoni ta' xi tfisser il-Madonna għall-Knisja u għal kull wieħed u waħda minnha. Id-diskors tal-Papa Pawlu VI fil-bidu tal-Konċilju Vatikan II iddikjara dan is-sensus fidelium x'kienu diġà jemmnu l-insara u qal millum il-qudiem li l-Madonna tissejjaħ Omm il-Knisja hija parti minn domma li kull Kattoliku u obbligat li jemmen. U saqsa l-Papa għaliex? Għalhekk, ir-rabta li hemm bejn Marija u l-Knisja qed niddikjara bħala Omm il-Knisja. Jiġifieri Omm il-Knisja għax hemm din ir-rabta bejn Marija u l-Knisja. Il-Knisja mela Ġesu, waqqafha Ġesu. U Marija kienet parti minn din il-Knisja. Fil-fatt meta niżel l-Ispiritu Santu kienet parti mill-komunità tal-Apostli fiċ-ċenaklu. Dan is-sensus fidelium, dan is-sens tal-fidili, kiber għax fil-Knisja mbagħad komplet tikber din id-devozzjoni lejn il-Madonna. Min dejjem kienet id-devozzjoni lejn il-Madonna, imma mill-Konċilju law id-devozzjoni saret speċjali għal ħafna u ħafna familji. Min jaf bħal-issint fid-dar tiegħek kemm għandek statwi tal-Madonna, kemm għandek immaġini tal-Madonna, kemm aħna natu ismijiet ta' nies illi għandhom l-isem ta' Miriam u Mary u Marija, propju minħabba devozzjoni lejn il-Madonna. U l-Papa jenfasizza ħafna għaliex hija Omm il-Knisja minħabba relazzjoni qed nikkwota li teżisti bejn Marija u l-Knisja. U li dan hija riżultat tal-maternità divina tagħha għax weldet lil Ġesu. Ġesu kien Alla, il-Madonna weldet lil Alla bħala Kristu, bħala bniedem, it-tieni persuna tas-Santissima Trinità. Għaldastant, Marija bħala Omm ta' Kristu għandha tiġi meqjusa ukoll bħala Omm tal-fidili kollha u tal-isfijiet, jiġifieri tal-Knisja kollha. X'inhu ma dawn ir-rabtiet li l-Omm tagħna tas-sema għandha mal-umanità? Il-Papa jkompli hekk. Għalkemm Marija ġiet imżejna minn Alla b'don l-aktar ġeneruż u tal-għaġeb biex
biex jixilqilha tkun tal-verb inkarnat, hija madankollu tibqa' qrib tagħna. Bħalma hija wkoll bint Adam u għalhekk aħna u għalhekk oħtna għaliex għandha l-istess natura umana bħalek u bħali. Bil-merti futuri ta' Kristu ġiet meħlusa mid-dnub oriġinali, mid-dnub ta' nisa. Ikella huwa eżempju ta' fidi perfetta li kella f'bina Ġesu. Fil-fatt ngħidu imbirka inti li emment. Hija disċipla perfetta ta' Kristu, kienet mara li kella kull virtu li Ġesu kien qed jipprova jgħix. Fl-ewwel qari smajna dik l-istorja tal-Ġenesi kif din l-imbirka mara Eva ġennet lil Adam l-uniku raġel li kien hemm wara kollox u ġelitu jikol mis-siġra li Alla qallhom biex ma jiklux minna. Tom tafu din hija mitoloġija, però b'messaġġ. Ħafna mill-istejjer tal-Iskrittura mhumiex veri, imma huma stejjer li jkunu popolari. Dak iż-żmien pereżempju għamilt żmien il-Filippini u l-istorja tal-Ġenesi kif bdiet id-dinja kienu jgħiduha b'mod differenti. Kienu jgħidu li kien hemm bambu, u mbagħad l-bambu inqasam u fih kien hemm raġel u mara. Dik storja tal-mitoloġija Filippina. U l-istorja tal-Ġenesi, il-mitoloġija tal-Ġenesi, hija li Alla l-ewwel ħalaq il-bniedem kien tat-tafal minn minna sema l-omelija tal-bieraħ enfasizzajt ħafna din li Alla ħalaq il-bniedem tat-tafal u mbagħad nefaħ fuqu u taħ ir-ruħ u sar bniedem, sar ġbija tiegħu stess. U mbagħad ħalaq il-Eva u din Eva ħajret lil-Adam biex jikol mis-siġra ipprojbita. Ma nafux kienet tuffiħa jew le, kienet leġenda wara insomma. Imma l-istorja hija li Adam u Eva l-ewwel komunità ta' bnedmin ħadwa kontra ir-rieda tal-Alla. U Alla kastigom. U batom il-barra mill-ġnien tal-Eden, mill-ġnien fejn kienu qegħdin jgħixu. Fi qabel ma kienu xubatu, kienu jgħixu ħajja tranquilla, serena, u kif dimbu insejħulu id-dnub tan-nisel li mbagħad dnub jibqa' jiġi ripetut fina f'kull min jitwieled u li fil-mamudija dan id-dnub jitneħħa propju minħabba din il-mamudija hija bidu ġdid għalina l-bnedmin u li hu sabiħ f'din l-istorja u li l-Madonna hija il-Knisja illi inti m'intix waħdek, inti ħares madwarek, ara n-nies li hemm madwarek. Bħalissa qed nara lil Alfred Paċ, qed nara lil Katriel Zara li telgħu issa daw. Ftit ilu rajt il-Leslie Bsajla u smieħ kollu tilajn. Inti m'intix waħdek, Katriel, inti m'intix waħdek. Inti tagħmel parti minn familja. Inti tagħmel parti minn knisja. U din il-knisja għandna il-Madonna li hija tiegħek, ommi u tagħna l-koll. Allura lejja tagħna l-koll, aħna aħwa tal-istess missier u tal-istess om. Allura ma nistax ngħid x'importani jien nħossib il-familja tiegħi, għandi biżejjed problemi fiha, nħossibhom, intihom jieklu, nipprovdilhom, imma toqgħodx tgħid ġbien imbagħad li rid nagħti każ ukoll ta' min qed ibati,
jekk tagħmel qed imut fil-Baħar Mediterran, ma tarax. Ma tistax tagħmel hekk. Ma tistax tgħid bħala nisrani tajt imħija li qed jereq, imħija li m'għandux jiekol, hemm oħti li qiegħda fil-bżonn, hemm dik il-familja tiegħi stess li hemm minnu marit. Jekk irridu illi verament il-festa tal-lum ma tkunx xi devozzjoni hekk biex nixalu xema quddiem il-Madonna jew ngħidu r-Rużarju, affarijiet tajba daw. Imma jekk dawn id-devozzjonijiet ma jwasslunix biex inkun konxju illi n-nies ta' madwari nappartjenu għall-istess knisja, il-knisja huwa aħna. Il-knisja mhux il-Papa, mhux l-isqof, il-knisja mhix piramida. Il-knisja hija int u jien. U għalhekk il-knisja hija dgħajfa, għalhekk il-knisja hija fraġli, għalhekk il-knisja hija midimba, għax aħna l-koll midimbi. U l-Papa l-ħin kollu jgħid itolbu għalija x'jiena midneb. Itolbu għalija għax jiena midneb. U għalhekk dil-qudiesa nixtieq nofriha speċjalment għal dawk li verament iħobbu l-Madonna, għal dawk li matul das-sajf suppost jiċċelebraw xi festa tal-Madonna u ma jistgħux jagħmlu hekk, biex nitlob għalihom b'mod partikolari. U lilkom li isimkom Marija, Marjana, Mary, Marienna, u dawn l-ismijiet kollha li aħna nassoċjaw mal-isem tal-Madonna. Grazzi. Illum bdejna xahar ġdid, ix-xahar ta' Ġunju. U x-xahar ta' Ġunju huwa dedikat lill-qalb ta' Ġesu. Ftit ilu ħajkonna Korpus, li hija festa kbira. Għana fix-xejra konna nagħmlu proċessjoni bit-tfal tal-ewwel tqarbina. Imma Ġunju l-ewwel bidu tax-xahar ikun hemm intenzjoni partikolari tal-Papa għal dak ix-xahar. U ħanqra jilkom bħala talba tal-fidili x'inhi din l-intenzjoni tal-Papa f'dan ix-xahar. U tajt hekk. Il-Papa Franċesku jistidinna biex matul dan ix-xahar ninaqdu flimkien miegħu u nitolbu sabiex dawn kollha li qed ibatu isibu triqthom fil-ħajja u jħallu lill-qalb ta' Ġesu tmiss lill-qalb tagħhom. Nitlob mulej nofrilek il-weġat, l-uġieħ u d-batija tiegħi. Ejni biex niskopri il-kobor ta' qalbek billi tmexxini fit-triq tiegħek. X'nista' nagħmel? Kull meta jkolli xi ġurnata ħażina jew xi ħadd jikkawżali dbatija minħabba l-imġiba tiegħu, neħles lili nnifsi minn kull attitudni ta' tpattija u rabja u nofrihom lil mulej. Fis-silenzju jew nitolbu xi bżonn personali tagħna. Bi Kristus sidna. Amen.